Il-klima ta' pajjiżna u l-faċilitajiet sportivi li għandna qed jgħinu lill-Bulgari tal-Levski Sofia biex jippreparaw aħjar għall-kumplament tal-istaġun, kif il-futbol Bulgaru jinsab wieqaf għal xarejn. Malta qelbet lil Ċipru u t-Turkija fost pajjiżi oħra bħala destinazzjoni għall-Levski Sofia. Fost l-oħrajn huma mistennija jilagħbu logħob ta' ħbiberija kontra l-klabs lokali ta' Hibernian u Balzan. Net News iltaqa' ma' Delio Rossi, coach tal-Bulgari, illi fil-passat mexxa skwadri storiċi tas-Serje A bħal Lazio, Palermo u Fiorentina. Iżda mistoqsija għall-aqwa memorja tal-karriera tiegħu jgħid li hija dik li għad trid tiġi. Onestament mi riesci. Diffiċli nażel l-isbaħ memorja għalija bħala coach. Nemmen li hi l-isbaħ esperjenza li jmiss għaliex jien ma nħoss li jien coach li wasal tal-pensjoni. Dovrà ancora venire. Għal Rossi din l-esperjenza fil-Bulgarija hija l-ewwel waħda wara 20 sena ma' klabs differenti tal-ogħla kampjonat fl-Italja. Nel momento che uno fa una scelta Meta coach jażel li jibda esperjenza f'pajjiż differenti, irid iżomm f'moħħu l-kultura u tradizzjonijiet tal-pajjiż fejn ikun sejjer u għalhekk ma jkunx ġust li nagħmel taħriġ bl-istess mod kif kont nagħmel fl-Italja. Jien żammejt il-prinċipju tiegħi ta' xogħol kontinwu li ħadd miegħi fil-Bulgarija. Li sto portando anche in Bulgaria. Mana jitkellem ukoll dwar il-falliment tat-tim nazzjonali Italjan fil-futbol illi naqas milli kwalifika għat-tazza tad-dinja. Anche un fallimento così grande come la non partecipazione ai mondiali. Falliment kbir bħal dan fejn ma tikkwalifikax għat-tazza tad-dinja għandu jqajjimlek diversi mistoqsijiet. Fis-sens li qudiem sitwazzjoni negattiva tant hemm il-possibilità li terġa' tibda. Ifisser li dak li għamilna sa issa kien żbaljat. Significa che quello che abbiamo fatto fino adesso è stato sbagliato. Saħansitra jgħid li r-rebħ tat-tazza tad-dinja tal-2006 għattiet ħafna mill-problemi li diġà kienu jeżistu, iżda jistaqsi għaliex ma sar xejn. Secondo me non c'era bisogno di arrivare a un fallimento per vedere che avevamo già. Għalija ma kienx hemm bżonn li naslu għal falliment biex nindunaw li għandna l-problemi. Nemmen li l-futbol f'pajjiżi oħra kiber ferm aktar minn tagħna, tant li l-plejers barranin li kienu jiġu qabel fl-Italja saru jmorru imkien ieħor. Jew għax ma fadlilniex is-saħħa finanzjarja iżjed jew inkella hemm bżonn li naħdmu b'mod ieħor. Possibilità ekonomike di ritornare come prima. Madankollu jfisser dan il-falliment mhux bħala traċedja imma l-bażi li jekk tintuża tajjeb twassal għal qawmiem mill-ġdid. Finalment ma jiskludix ritorn fl-Italja għalkemm miftuħ ukoll l-esperjenzi differenti tant li ma jiskludix lanqas lil Malta għaliex jgħid li coach ma jistax jaħseb li se jsib kollox jistennieh wara l-bib ta' daru. Su questo succede in Italia bene, se no. Jekk l-opportunità tiġini fl-Italja tajjeb, imma lest ukoll għall-Bulgarija jew pajjiżi aktar il-bot, jew saħansitra anke f'Malta. Għaliex m'għandix dawn il-preġudizzji. L-importanti li mmur fejn nista' nesprimi l-kapaċitajiet u ngħinu wkoll lis-soċjetà li nkun magħha. La società dove vado sotto questo punto di vista. Fil-jiem u l-ġimgħat li ġejjin jingħaqdu ma' Levski Sofia diversi klabs oħra fosthom l-Awstrijaċi Wolfsberger AC, Floridsdorfer AC u Kapfenberg, iċ-Ċeki Jablonek, il-Ġorġjani ta' Lokomotiv Tiflis u l-Ungeriżi FC Haladas, magħhom ukoll is-Slovakki FC Trnava, l-Iżvizzeri ta' St. Gallen u Winterthur, il-Norveġiżi FC Stabæk u IFK Norrköping tal-Iżvezja huma parti minn proġett li ilha tmexxi Malta Football Camp sal-aħħar 3 snin u li din is-sena se tinġabar taħt il-kappa ta' Valletta 2018 f'turnew li jintlab f'pajjiżna biex klabs ewlenin minn madwar id-dinja jiġu jitħarġu f'Malta u jikkompetu kontra klabs lokali. Fl-10 ta' frar imbagħad tansal f'pajjiżna t-tazza tad-dinja li se tkun esposta għal ġurnata fis-suq tal-Belt, akkumpanjata mill-leġġenda u rebbieħ tat-tazza tad-dinja tal-1998 ma' Franza, Christian Karembeu.